Osni isu għandi dranaċ miżdut, dak li ju ta' meta ma morrux toilet. Isek għandek id-dranaċ m'hemmx minn fejn joħroġ. Allura inti x'ma tħossokx ħażin u mdejqa bl-istonku kif jgħidu. Apparti minn hekk ukoll ħaneliminaw dak iċ-ċertu ħruq ta' stonku u affarijiet għax grazzi għall-exercise anke l-ġisem jiġġedded. Sabu ħafna wkoll li dak l-exercise ħajinklinak biex tixrob iktar ilma. Nafu kemm ħafna nies, speċjalment fi żmien il-festi Angela, l-unika drinks li jkollhom ikunu drinks alkoholiċi. L-alkohol xi jagħmel? L-alkohol inaqqaslek l-ilma illi ġismek għandu. Mhux l-ilma l-ħażin tal-water retention. Jixxuttana. Jixxuttak tajjeb ħafna jġibek dehydrated. Meta jkunu dehydrated, kollox preżenti f'dik l-okkażjoni, u mbagħad tmur id-dar u jibda jiddispjaċik anki ta' kemm ikkun smajt ikellu xorb. Jien ma nixrobx. Imma nikol nħobb nikol ikel tajjeb. Għatfadlinna dan il-weekend illi naturalment għatfadlinna attivitajiet illi tritu matriċi kollok tattendi għalihom għax ikunu affarijiet tal-familja. Eżatt. U ma rridx inwassal il-messaġġ issa ormai l-alkohol isu ħiereġ minn widnejna ħafna nies, jiġifieri xbajt le ma tħajjax nieħu issa, imma ma rridx inwassal il-messaġġ li ma tistax tieħu laqqas drink. Da aħna qed nipritkaw hawnhekk illi isma' meta jkun hemm il-bilanċ x'inhu? Kif tkellimna anke drabi oħrajn Angela. Jekk minn kull 10 darbiet li jiena qed niekol pereżempju, 8 minnhom ikunu qed isiru sew, fl-ma sens. Mela l-mod tal-kelma jiena qed niekol ikel illi huwa bilanċjat, illi naf. Illum ħadd m'għandu bżonn iktar informazzjoni Angela. Nafu li ma ikel huwa ħafna ħjar minn ieħor jekk irridu nżommu. Issa nistgħu nagħmluha għax kif qed ngħidu għaddew il-maġġor parti tal-okkażjonijiet, jiġifieri issa nistgħu nażlu l-ikel li se nieklu. Nistgħu nagħmluha dejjem, imma issa naqas skuża. Ġifieri dawk il-ħafna tentazzjonijiet naqsu, nifhem li tentazzjoni tista' twaqqak. Però di ħanejt Angela. Raġuni oħra kbira għalfejn inti għandek tagħmel l-exercise huwa għalta madwarek. Jiena faċli niġi hawn pereżempju u noqgħod nipprietka kif qed nagħmel qisni u mbagħad immur id-dar u nikol kull ma nsib qudiemi u nixrob il-fliexken tal-vodka u dawn l-affarijiet għax I need to practice what I preach. Aħna l-istess. Kif nista' lit-tifla jiena, lit-tifel ngħidlu isma' sabiħ, iċċaqlaq naqra dis-sena ta' u inti mix-xogħol għad-dar, mid-dar għax-xogħol, dejjem bil-qiegħda. F'qalbu jew forsi f'wiċċek jgħidlek mhux ħer tagħmel xi ħaġa inti wkoll ħej, mhux basta qed parla. U dal-eżempju ħajkun qiegħed ukoll kbir jekk pereżempju dak li kun tgħidlu ibni tpejjeb x'ta' waqt li inti qed pejjeb inti wkoll. Ekku, hawnhekk nappellaw is-sigaretti huma tajbin għal ħadd eżis telespettaturi tagħna u jagħmlu ħafna ħsara. Sa dan it-tant aħna qed nitkellmu ġenerali, però mbagħad għandna telespettaturi oħrajn. Jien għandi għal qalbi ħafna l-anzjani tagħna u bħallum insellmu lill-anzjani tagħna u niddiskutu ħafna dan is-suġġett. Dawn in-nies li ma tantx ikunu jifilħu anki jiċċaqalqu. Mattejus, x'parir tihom? Tal-ġen. Ħanamilhom dal-appell, hemm Olimpjadi, Olympics għal minu fil-wheelchair. Dak x'jgħidlek. Dal-persuna mhux waqt il-logħob ta' jkun fil-wheelchair, ħajtu fil-wheelchair, għax jew għadda minn xi operazzjoni, xi saqaj maqtuajn. Daw jgħalmuna li waslu hemm fuq minkejja li kienu f'wheelchair. Ġifieri xi skuża jibqa' għandna. Jekk jiena ma nistax ninċaqlaq spallejja, nista' nċaqlaq saqajja. Jekk ma ninċaqlaq saqajja, nista' nċaqlaq spallejja. Hemm visible exercises, anke ħanappella lin-nies li jieħdu pari mingħand it-tabib tagħhom, il-fiżjoterapista, il-coach tagħhom. Fuq exercises li tista' tagħmel anke minn bil-qiegħda. Jew hemm il-pixxina, jew hemm l-art tibqa' forsi dritta. Rari immens huma l-kundizzjonijiet Angela li minħabba fihom ma tista' tagħmel assolutament xejn. U hawnhekk jekk tippermettili nħeġġu lil dawn it-telespettaturi tagħna li għandhom ċertu sitwazzjonijiet kif qed jgħidilna Matteus jitkellmu mal-professjonisti tagħhom huma stess ħajjigwidawhom ta' x'jistgħu jagħmlu. Importanti li titkellmu mal-professjonisti anki bħalma huma coaches illi naturalment bi ftit ta' movimenti li jiggwidawkom għalihom verament tħossukom aħjar. La dubju ta' xejn, u anke għandna n-nitt tajka xkru l-eżempju, ġifieri jiena anke hemm niżżar li jgħiduli jiena għandi n-nanna issa jkollha piż kbir in-nanna, l-nanna tagħmilha ma nagħmilx jien. Bum, ara anka minna nit li qed jaraw. Però llum irridu ngħidu wkoll kemm sirna konxi anki tal-eżerċizzju. Ġifieri l-eżerċizzju m'hemmx skuża għalih la darba mqar għax aħna nsibu ħin għal kollox u għal kulħadd fil-verità ta' mbagħad għalina dejjem nibqgħu lura. Grazzi anke għall programmi bħal tiegħek, l-informazzjoni hija infinita. Illum jekk toqgħod tara t-television, isek għandek encyclopedia ħin kollu ġejja.
Però ħan nistaqsil dawk in-nies. Kemm il-ħaġa tallimt minn fuq niskata u ma għamiltix? Għax dak huwa kollox, billi naf u ma nagħmel xejn. Ma jagħmel ebda differenza. Aħjar tallim xi ħaġa żgħira. Pereżempju llum tallimt illi nistanka nagħmel exercises minn bil-qiegħda jekk għandi problema. U nagħmilha milli nibqa' nitgħallem u ma nagħmel xejn għax maħna naslu imkien. U issa huwa ċans New Year, New Me, kif jgħidu. Verament importanti. Sa dan it-tant aħna nagħmlu ħafna riżoluzzjonijiet jew din ukoll li niċċaqalqu ftit għal-ġid tagħna nfusna natwawa fil-verità. Mateos, wasalna biex nikkonkludu. Grazzi tal-li kont magħna. Jiena nagħmel appuntament miegħek anke bħal 15 jiena lil Mateos ngħidlu li huwa l-kuxjenza tiegħi fil-verità meta jkun hawnhekk hekk dejjem qisu itini daqsxejn ta' boost biex verament anke jiena niċċaqlaq ftit mhux mix-xogħol għad-dar minn fuq il-laptop u mbagħad naturalment inkompli niekol norqod dik hija l-ħajja tradizzjonali tagħna imma daqsxejn ta' ċaqliq, daqsxejn ta' eżerċizzju itina l-ossiġnu anki f'ġisimna u verament inħossuna ħjar. Daqsxejn eżerċizzju ħajjejn għal dawk l-affarijiet kollha li inti tagħmel matul il-ġurnata. Dik l-ironija, hemm min jgħidlek għandi nofsija mela ma naħlix exercise. Dik qed tgħinek dik in-nofsija għal bqija tal-ġurnata f'kull sens. Kemm inti tkun produttiva, kif tħossok, x'tagħmel u x'ma tagħmilx. L-għażla f'idejna. Grazzi, niltaqgħu 15 oħra u l-kumplament tas-sena tajba. Sa dan it-tant aħna ħammorru għal ftit tarif pubbliċitarju George Grek, il-lab scientist qiegħed magħna allura ħanitkellmu dwar ukoll ċertu allerġiji illi bniedem jista' jkollu testijiet tad-demm u naturalment nikkonkludu anke max-chefs ħanaraw l-ikel illi għandna list.